Insellmilkom, nilqakom għal dan l-ewwel programm minn Lenti Interkulturali. Jiena Marja Muscat se noħodkom fi vjaġġ bi 13 il-programm, bi 13 il-protagonist jew aktar ta' persuni barranin li jgħixu għaw Malta. Il-programm se niftħu persuna mill-Pakistan jismu ATIF, ilu Malta ftit ta' snin iżda tallem jitkellem bil-lingwa Maltija, mhux talli integra fis-soċjetà Maltija, talli qed jagħmel missjoni għaw Malta biex jgħin in-nies. Il-programm jiftaħ is-separju u jlaqqakom ma' ATIF. ATIF minn Sin il-Pakistan. Għandu 30 sena, miżewweġ lil Bushra u għandu żewġ titfal, tifel u tifla. ATIF huwa id-direttur tal-għaqda Ahmadija Muslim Ġamat Malta li lan tagħha hu li tingħaqad b'imħabba u solidarjetà mal-proxmu ixini, reliġjon, kultura jew razza. ATIF ilu biss Malta 4 snin. Iżda kemm ilu Malta dan tallem sew il-lingwa Maltija għaliex irid jagħmel dak kollu possibbli biex iservi ta' pont ta' għaqda għad-diversità tal-kulturi li jgħixu Malta. ATIF jikteb ukoll fatta ġurnali biex jispjega l-ħidma tal-għaqda tiegħu. Iżda l-motto li jħobb juża huwa sempliċi imma profond ħafna. Imħabba għal kulħadd, mibeda lejn ħadd. L-għaqda Ahmadija li jirrepreżenta ATIF hija dinamika ħafna u tispikka minn bosta gruppi oħra bit-twemmin Iżlamiku. Twaqfet fis-sena 1889 fi kważi 200 pajjiż madwar id-dinja fejn il-membri jaqbżu l-10 miljun ruħ. Il-kwartieri ta' din il-komunità jinsab fir-Renju Unit. B'differenza minn kull komunità oħra, ATIF u sħabu jemnu li il-Messija ġie diġà fil-persuna ta' Mirza Ghulam Ahmed li miet fis-sena 1908 fejn jemnu li dan kien il-persuna li ndbat minn Alla biex iġib il-paċi fid-dinja. Minn Lenti Interkulturali ilaqqakom ma' ATIF. ATIF, l-ewwel nett nirringrazzjak. Ħanitkellmu ftit bil-Malti wkoll għax inti taf sew fi 3 snin irnexxielek titgħallem sew il-lingwa Maltija. Għad sew li inti qabel ma tara kultura u reliġjon inti tara l-bniedem għajli ftit min huwa ATIF? Il-bniedem għax meta kull tifel jew tifla jiġi fid-dinja huwa bħal jiġi jew tiġi bħala persuna. M'għandix xi reliġjon għax reliġjon hija meta il-persuna jew il-tfal ma jikbru imbagħad jażlu dinja iva il-ġenituri ma jagħtuhom il-fidi imma fl-aħħar huma jiddeċidu x'inhuma xi jridu għalihom infushom. Għalhekk aħna dejjem ngħidu li meta nitkellmu dwar l-umanità nitkellmu bħala persuna li m'għandix reliġjon, m'għandix razza kif inti qed fil-bidu. U aħna nemmnu li meta ninservu, meta nagħtu l-għajnuna lil xi ħadd huwa nagħtu bħala persuna uman. Ma narawx li minu minn fejn ġi jekk għandu bżonn ħan ngħinuhom. U għalhekk aħna dejjem meta niddiskutu l-umanità aħna dejjem ngħinuhom u ma narawhomx min huma minn fejn ġew u xi għandhom reliġjon. U aħna wkoll fil-komunità tagħna bdejna aġenzija jisimha Humanity First. U ma tajniex isem tal-reliġjon u meta se tidħol fil-internet u tara x'inhu l-umanità Humanity First, ma tarax hemm isem tal-komunità tagħna, Humanity First. U aħna naħdmu fid-dinja kollha u nagħtu l-għajnuna li dawk in-nies li għandhom bżonn kemm nistgħu. Imma aħna wkoll nemmnu li ftit ukoll jagħmel differenza. U ngħinhom meta għandhom bżonn. Interessanti ħafna għaliex normalment meta bniedem jisma' perspettiva ta' reliġjon differenti kif tista' tgħid inti ġej minn reliġjon Musulmana hija maqsuma f'ħafna ferat. Però inti ġej minn fera differenti, li mhijiex Sunni, ġifieri hija branċ oħra, hija fera oħra, l-Ahmadija.
x'inhi eżatt di l-Ahmadija? X'inhi dak li jagħmilha differenti minn ferat oħra ta' reliġjon Musulmana? Hemm ħafna setti jew fraqat differenti fil-Iżlam kif hemm fil-reliġjonijiet oħrajn ukoll meta niddiskutu reliġjoni oħrajn. Imma il-komunità tagħna hija differenti mill-oħrajn. Għaliex? Għax il-profeta Muhammad paċi miegħu huwa prophesized u qal li fl-aħħar iż-żmien se jiġi il-persuna li se tirriforma it-talim Iżlamiku. U aħna nemnu li din il-persuna diġà ġiet u tatna dak it-talim, dak ir-riformazzjoni u wkoll qal li se jkun il-Messija u il-Mahdi, Mahdi jfisser il-gwida, u aħna nemnu li dan il-persuna ġiet imma l-oħrajn huma jistennew. Din hija differenza bażika bejn il-komunità Ahmadija u bejn il-Musulmani oħrajn. U meta se tara u meta tidħol fil-fond u taqra jew titkellem magħna, se tista' tara li hemm differenza. Għax aħna nemmnu kif diġà qed dwar l-umanità. Hemm ħafna Musulmani li jemmnu li l-għajnuna tal-Musulman għal-Musulman biss. Imma aħna ma nemmnux dak. Għajnuna huwa li l-umanità jekk il-persuna jiġi u għandu bżonn ma narawx minu. Din hija wkoll differenza bejn aħna il-komunità tagħna u xi Musulmani li jemmnu kontra. Imma din hija tagħtik eżempju wieħed. Imma hemm ħafna affarijiet ukoll kif ngħidu il-ġihad. Il-Musulmani, ħafna Musulmani huwa jemmnu li l-ġihad huwa il-gwerra reliġjuża bix-xabla, bil-armati, imma aħna nemmnu li f'dan iż-żmien dawk affarijiet m'għandhomx bżonn. Imma l-akbar ġihad huwa ir-riforma ta' dak li jkun. Jekk inti tista' tiġġieled kontra l-ego tiegħek u tirba, din hija għalina l-ikbar ġihad fid-dinja. Dik hija riforma. Dik hija riforma. Bniedem minnu nnifsu. Iva. U dik tinstab ħafna reliġjonijiet oħrajn. Iva, imma għax kull reliġjon ġi mill-istess Alla. Alla huwa wieħed. Alla li jista' kollox. U hekk hemm ħafna affarijiet huma komuni għax il-bażi ta' kull reliġjon huwa Alla. U ma nistgħux naraw differenza fil-bidu ta' kull reliġjon. Imma aħna nemmnu li kull reliġjon Alla ta' talim divina skont il-bżonijiet tal-bniedem. Imma issa aħna fil-żmien huwa ħafna nafu, għandna ħafna erf, aħna iktar ċivilati minn qabel, għax u issa Alla tagħna it-talim huwa verament żbieħ, huwa iktar, huwa komandamenti huma iktar minn qabel. U l-Iżlam huwa l-komunità tagħna, il-komunità tagħna hija part mill-Iżlam, u l-Iżlam mhux reliġjon kompletament ġdid, le, hija kontinuazzjoni ta' reliġjonijiet oħrajn li ġew qabel. Għax kull reliġjon ġi u Alla tagħna talim, imma fl-aħħar tagħna l-ikbar talim naħseb, u meta se tidħolu taqra l-affarijiet, hemm ħafna affarijiet li huma fid-dettall u verament nistgħu ngħidu li huma hemm affarijiet iktar minn qabel. ATIF għażel lilek minn tant ħbieb u jiena ħsibt li se jkun barran il-ħabib tiegħu. Normalment meta jkunu persuni ta' nazzjonalità barranija aktar iħossuhom komdi ma' persuni tal-istess kultura, reliġjon, nazzjonalità, però għażel lilek. X'tista' tgħidli kif sir tafu l-ATIF u x'taf fuq? L-ATIF jiena sirt nafu bħalma nsir naf ħafna persuni barranin oħrajn minħabba l-fatt li fin-natura tax-xogħol tiegħi bħala għallim li nagħallem ħafna studenti barranin kienet xi ħaġa normali li jikkuntattjani barrani biex jitgħallem il-Malti, però ir-relazzjoni tagħna ma kienitx jew qatt ma kienet ta' student u għallim. Naħseb mill-bidu kien hemm
relazzjoni differenti, relazzjoni ta' ħbiberija, illi xi kultant anke forsi fixklet il-fatt illi suppost aħna niltaqgħu għal ħafna ħin biex nagħmlu lezzjonijiet. Bażikament il-qofol ta' kull laqgħa tagħna tkun il-lezzjoni tal-Malti, tibda bħala lezzjoni tal-Malti, imma ħafna drabi titlaq lil minn lezzjoni tal-Malti. Xorta waħda però rnexxilna nagħmlu ħafna affarijiet f'4 snin rigward l-ilsin Malti u fejn wasal ATIF.